Waqt il-pandemija, l-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija qed jipprepara madwar 150 ikla għal persuni vulnerabbli fil-Kottonera u l-madwar. Fil-bini tal-Esplora fil-Kalkara, ħaddiema tal-Esplora ta' kuljum qed jippreparaw ikel bninu sustanzjuż sabiex jingħata lil dawk fil-bżonn bil-Fondazzjoni għal ħarsin Soċjali tqassam l-ikel fi djarhom. Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela flimkien mas-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo marru jagħti doqqatit lil ħaddiema tal-Esplora fil-preparamenti tal-ikel. Dottora Bela kellha kliem ta' tifħirek kif waqt il-coronavirus l-Esplora tgħin il-komunità. Minflok baqa' magħluq l-istaff ta' Esplora ħadu l-inizjattiva biex jagħmlu numru ta' attivitajiet. Fosthom rajna wkoll esperimenti li qegħdin isiru fuq Facebook Live, rajna kif l-istaff ta' Esplora Cafe qed tipprepara 150 ikla kuljum għall-komunità tal-madwar. Jakkumpanja lil Mart il-Prim Ministru kien hemm anki ċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Pulicin Orlando. Intant is-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo qal li l-ħidma fl-Esplora ma waqfitx, filwaqt li fakkar fil-fond li twaqqaf sabiex tissokta r-riċerka relatata mal-pandemija fost oħrajn. F'Esplora llum rajna kif ix-xogħol baqa' għaddej minkejja l-pandemija tal-COVID-19. U mhux tal-li hekk tal-li qegħdin siru preparamenti biex la darba l-awtoritajiet tas-saħħa jagħtu l-go-ahead biex nerġgħu nkomplu għaddejjin bħajjitna, allura ikun hawnhekk lest biex jerġa' jibda jilqa' lin-nies, jerġa' jilqa' lill-istudenti u lill-familji illi tant jieħdu gost iżuru dan il-post. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.